għal numru ta' snin f'Malta kellna u għatanna mekkanizmu li jagħti żidiet awtomatiċi lill-impjegati li jkopri l-għoli tal-ħajja. Dan il-mekkanizmu u bbażat fuq il-mod li n-nies jagħmlu l-ispejjeż tagħhom u fuq ir-rata tal-inflazzjoni. Din is-sena qegħdin nesperjenzaw inflazzjoni li ilna ma naraw għal aktar minn 20 sena. U għalhekk iż-żieda tal-għoli tal-ħajja jew il-kola tista' tolqot ħażin lil ċerti aziendi li qegħdin jiffaċċjaw ukoll żidiet fil-prezzijiet tal-materja prima huma. Iżda x'qegħdin jipproponu l-unions u l-assoċjazzjonijiet li jirrappreżentaw lin-negozji sabiex tiġi indirizzata din is-sitwazzjoni. Nisselmulkom nilqawkom magħna għall-edizzjoni oħra tal-programm Mejja kif segwejtu fl-introduzzjoni tal-programm minn Edward illum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-mekkaniżmu tal-kola magħna fl-istudju għal din il-parti tal-programm għandna l-Sur Joe Farrugia, Direttur Ġenerali tal-Malta Employers Association. Sur Farrugia flimkien miegħu għandna l-Sur Josef Villa, Chief Executive Officer tal-UHM Voice of the Workers. Sur Villa, nsellimlek grazzi ħafna semmana għal dan il-programm. L-ewwel net forsi nibdew ftit min-naħa tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min ħaddem. Sur Farrugia, fil-qosor il-proposta tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min ħaddem fir-rigward tal-mekkaniżmu tal-kola. Qabel il-proposta għaliex. U raġuni illi fi żmien meta jkollok ħafna ċaqliq kif qed naraw ċaqliq fil-prezzijiet, ikollok il-ħtieġa ta' stabilità. Stabilità illi sserraħ il-moħħ tal-kumpaniji u sserraħ il-moħħ tal-impjegati wkoll. Allura l-proposta tagħna hija bbażata li jkun hemm minimum ammont ta' kola li jista' joħroġ u massimu, però mbagħad wara perjodu li aħna qegħdin ngħidu 5 snin, okay, il-bilanċ li jkunu dovuti jista' jkun lej l-employer, jew jista' jkun lej l-impjegat, okay, jiġu kkalkolati fis-snin ta' wara. Allora ħana il-sugġerejna huwa li l-kola ma tkunx inqas minn minimu ta' 2,50 €. Allora anki jekk l-inflazzjoni tkun 0, xorta toħroġ iż-żewġ euro u nofs. U l-massimu ikun ta' 6 €. Allora jekk toħroġ kola ta' aktar minn 6 € u dan mhux qed ngħidu għal 2023, għax 2023 nafu x'in is-sitwazzjoni. L-2023 tibqa' kifini, però mbagħad għall-snin ta' wara. Għall-snin ta' wara, jekk tkun ta' aktar minn 6 € mbagħad toħroġ is-6 €, però fl-aħħar tal-5 snin ikun hemm dak il-konċiljament li fiż-żdied ta' wara jittieħdu konsiderazzjoni jekk hemmx bilanċ favur l-impjegat jew bilanċ favur l-employer. U bekk ikollok dik l-istabilità mhux filli kważi żero. U fil-li 10 €. Fil-fatt kont sensasik għaliex wasaltu għal din il-proposta, ġifieri li xuja l-istabilità għal min ħaddem? Istabilità, infakkar illi anki il-Ministru tal-Finanzi qal illi kieku ma kienx hemm is-sussidju fuq il-prezzijiet tal-enerġija, il-kola kien hemm il-possibilità li titla' anke għal 25 €. U dik għal ħafna kumpaniji kien tkun problema. Mżgur. Allora għalhekk naħseb jiena rridu mhux inbidlu l-mekkaniżmu. L-mekkaniżmu huwa miftiem u l-mekkaniżmu jista' jinbidel biss jekk ikun qbil bejn l-imsieħba soċjali u dik l-MEA qatt ma qalet hekk. Sfortunatament hekk ġie rapportat f'ċertu partijiet tal-medja kien hemm rapportat żbaljat. Imma li jiġi introdott mekkaniżmu ieħor biex ikollok dan l-element ta' stabilità. Sur Villa, l-UHM l-għuna kif qed tħares lejn is-sitwazzjoni tal-inflazzjoni f'pajjiżna anke viżavi l-ħaddiem? Bażikament wieħed irid jara x'i jkun qed jiġri, ovvjament meta qed ngħidu iż-żieda tal-għoli tal-ħajja li bażikament hija l-inflazzjoni. L-inflazzjoni
ġejja minn problemi wkoll u sitwazzjonijiet internazzjonali. Ġifieri l-isfida kbira li fiha huwa li sfortunatament għal problemi ekonomiċi oħra hemm policies tajjeb anka labor market policies li huma effettivi tajjeb fejn tidħol l-inflazzjoni sfortunatament. Xi tiftaħ il-basketta l-għodda hemm ftit għodda u kemm huma effettivi hija dibattitu kbir. Ġifieri nieħdu eżempju l-price control. Illum ħan nitkellmu fuq price control, illum id-dinja kif qiegħda llum nkunu qegħdin nagħmlu għad il-biċċa tax-xogħol. Irridu ngħidu wkoll li fis-snin sebgħin meta l-Istati Uniti għamlitha ma kienitx effettiva. Ġifieri kien hemm perjodu meta kien hemm surge qawwija fil-fuel prices u ma rnexxietx. Allura għandna din l-isfida qudiemna li l-inflazzjoni m'għandniex ħafna għodod effiċjenti biex wieħed jindirizza. Xorta jiena ngħid li xi tip ta' price monitoring għandu jsir. Ħalli ma jkun hemm ħadd li jabbuża minnha u dan nagħti eżempju. Dan ma jfissirx nimorru f'qant tal-grocers u għandu niċċekkjaw il-prezzijiet fuq l-iċkafef, però meta aħna qegħdin nitkellmu fuq importazzjoni, eżempju, rridu naraw li jekk il-freight cost tonqos, ma jkun hemm ħadd li jibqa' jabbuża wiżhom il-prezzijiet li kien hemm ftit tax-xhur ilu, eżempju, ġifieri dak huwa xi ħaġa li nistgħu nagħmlu. Dwar il-kola, il-mekkaniżmu tal-kola. Il-mekkaniżmu ħaġi għalija, ġifieri dik issa mbagħad qed nitkellmu mbagħad x'tista' tagħmel f'dak li huwa livell nazzjonali u wieżed u wieżed f'postijiet tax-xogħol. Aħna Malta m'għandniex is-sistema tal-bargaining tajjeb fejn naqbdu setturi sħaħ imma naħdmu post tax-xogħol post tax-xogħol. U hemmhekk ukoll ħriġna bi-proposta bħala UHM li rrid ngħid ukoll li l-imsieħba trade unions l-oħra wkoll qablu magħha u allura llum il-ġurnata hija proposta mingħand trade unions kollha. Hemmhekk badna l-ewwel eżempju il-Public Service Collective Agreement. Badnieħ għal ħafna raġunijiet kwantu wkoll li kopri 30,000 ruħ waħdu. Qed tifhem jiġifieri għandek massa kbira l-ikbar collective agreement li hawn. X'i pruvajna nagħmlu hemmhekk? Hemmhekk l-idea li ħriġna hija din dawn huma l-prinċipji. Fil-prinċipju ma ħsibx li huwa l-bot minn dak li għadu kemm semma ġew. Jiġifieri l-prinċipju huwa wieħed ta' stabilità. Tajjeb, u naħseb hemmhekk din għandha tkun apprezzata. Ħafna drabi. Il-kelma stabilità forsi aħna nużawha f'sens kbir tajjeb, imma barra forsi mhux bil-fors kulħadd ikun qed japprezza. Dan huwa żmien ta' perjodu fejn fl-Ewropa, f'pajjiżi Ewropej nibdew naraw ċertu social unrest, ċertu protesti, eċetera. Li hawnhekk ikollok żewġ partijiet, naħa ta' trade unions u naħa tal-employers, li mingħajr ma tkellmu qed jaqblu fuq il-prinċipju ta' stabilità u n-neċessità hija xi ħaġa. Pożittiva ħafna, ma xi kultant nibżgħal li nieħduha for granted ukoll. Ma kux qed napprezzawha dil-biċċa tax-xogħol. Hemmhekk qegħdna isma' kieku aħna dal-collective agreement ta' 8 snin. Tajjeb, kellna ngħidu x'konna qegħdin nidfgħu ġo fih bħala kola, bħala żieda. Tajjeb, x'konna nagħmlu? B'mod ċientifiku għandna naqbdu 8 snin ta' qabel noħorġu average u naraw dak l-average x'inhu. Meta rajna x'inhu dak l-average, qed nisma' jien nagħmlu parametri ta' eżempju l-average 3,20 €. Ejja nagħmlu parametri ta' 6,40. Għaliex? Għax minn 0 sa 3,20 toħroġ il-kola, hemmhekk ħajkun qiegħed jiggwadanja il-ħaddieb biex jekk ġiet 50 cents. Sewwa, fil-verità huwa 3,20 ta' dik il-50 cents, però rrid ngħid qatt ma kellna employers u ġew għalhom natuna d-differenza. Bl-istess mod, l-employer qed intuħ l-istess parametri ta' 3,20 b'hekk jiġi 6,40. Sewwa, allura jista' jkun li tiġini 4 €, tiġi 5 €, u jien mossa mmur fuq ġew u nitolbu xejn. Għaliex daqqa ġiet tajba lilu, daqqa ġiet tajba lilu f'dak il-każ. Mela sa 6,40 ħadd minnha ma jagħmel claim. Minn 6,40 il fuq, tajjeb, ħajjiskatta il-mekkaniżmu. Fejn allura jara x'in il-kola ta' dik is-sena, jagħmel minus dawk is 6,40, għax hemmhekk qatt ma għamilna claim ze xulxin, u jibda jgħod id-differenza. Li kun qed jagħmel ukoll huwa
li jipprova l-mekkaniżmu li sal-aħħar tal-ftehim kollettiv li jkun qed jiġi meħud in-konsiderazzjoni jara li fil-karus tal-ħaddiem u fil-karus tal-employer hemm kważi l-istess ammont ta' flus. Ġifieri hemmhekk qed jipprova li jara li l-ħadd muħajjiħu rebħa jew telfa minna. Ġifieri, il-biżida tal-għolja tal-ħajja mhijiex xi ħaġa fejn irridu naraw minn ħajkamp ta' vittorja. Qed tifhem dak huwa l-kunċett. Qisu l-mekkaniżmu jibqa' kif inhu preżenti, l-mekkaniżmu ma dan huwa mekkaniżmu. Il-kalkollu tal-kola jibqa' l-istess. Mela, il-mekkaniżmu ta' kif tiġi stabbilita l-kola ma messejnieħx. Aħna li messejna huwa kif sa nirrispondu għal din is-sitwazzjoni fejn illum telet kważi 10 euro l-kola. Tajjeb, b'xi mod din hija bil-forsi tajt hija xi ħaġa eżaġerata, xi ħaġa li mhix normali, tajjeb, kif nistgħu nindirizzawha mingħajr ħa nuża l-espressjoni ma noftqu lil xulxin. Lilha aħna bħala ħaddiema ma nispiċċaw imbagħtu minna, però laqqas niridu nieħdu vantaġġ tifhem għaliex nifhmu. U rrid ngħid kważi hemm element ukoll ta' wieħed qed jaħseb fih innifsu wkoll ta' għaliex jekk illum jaħan nipprova nkanta vittorja fuq ġew Farrugia. Issa nħaddieħla jista' jiġi ġew ikħadta fuq imbagħad hu, jiġifieri ħa noqdu nilagħbu hekk inkella. Sir Vella, grazzi ħafna li kont magħna għal dan il-programm. Qed ngħidlek għaliex fit-tieni parti tal-programm ser jingħaqad ma' nass Sur Joseph Buġej, Segretarju Ġenerali tal-Ġew Workers Union. Grazzi ħafna Sir Vella, CEO tal-UHM Voice of the Workers. Grazzi ħafna. Ibqgħu magħna waqfa qasira mbagħad inkomplu bid-diskussjoni tagħna tal-lum. Nilqawkom lura magħna għat-tieni parti tal-programm tal-lum mejja fejn qegħdin nitkellmu dwar il-mekkaniżmu tal-kola kif għednilkom fl-ewwel parti jingħaqad ma' nass sa' Sur Joseph Buġejja, Segretarju Ġenerali tal-Ġew Workers Union. Sur Buġejja nsellimlek u grazzi li tinsab magħna għal dan il-programm. Fl-ewwel parti rajna l-ħsibijiet tal-UHM Voice of the Workers kif ukoll tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem, forsi nduru mill-ewwel dwar il-pożizzjoni tal-Ġew Workers Union. Il-ħsibijiet tagħkom dwar l-inflazzjoni u żieda tal-għolli tal-ħajja. Mela, l-inflazzjoni li għanna fil-pajizi jankwetanti għal kulħadd, ġifieri żgur ħadd ma jieħu pjaċi li jara l-prezzijiet jiżdiedu, li għanna ta' vantaġġ li ġejja minn barra u mhuwiex government induced, allura mhux qed jagħmel xi ħaġa l-gvern biex iżid il-taxxi jew bolul jew fuels jew whatever, anzi qed jassorbi parti u fil-fatt aħna minn studju li għamilna aħna fejn palissa kulħadd qed jgħid li ġejja qrib it-10 euros minn studju li għamilna aħna kieku ż-żieda kollha fil-prezzijiet tal-enerġija u taċ-ċereali kienet titla madwar 23 euros. L-iżgur kienet tagħti daqqa ħażina il kulħadd. Issa, kif imma, għax issa irridu nimxu qudiem għandna din is-sitwazzjoni irridu naraw kif nagħmlu. Żgur li bħala ġewwa kazzjoni mill-ewwel għadna li ma nagħmlux li jsir ċaqli għas-sena d-dieħla ġdan. Issa jiena naħseb meta din nitkellmu fuq iż-żieda tal-kola huwa ġustament u mhuwiex żieda sal-employers ovvjament jgħidlek imma jiena tinħallas. Imma l-impjegat ikun ikollu l-istess purchasing power li kellu s-sena ta' qabel. Ġifri huwa tiżhom l-istess flejer xirja li kienet jagħmel qabel. Ġifri jekk ġejja 10 euros u kif ikun ifisser li l-ħajja żdiditlu b'10 euros l-ispiża li jagħmel fuq l-affarijiet li jkun hemm ikkalkulati. Issa hawn min jgħidlek imma b'hekk ħan naqru l-kompetittività. Imma jien ma jistax ikolli l xi ħadd impjegat li qed jaħdem qed ikollu għejxin inqas il-kwalità tal-ħajja tiegħu tal-għejxin tiegħu u minħabba l-kompetittività nissagrifika l-kwalità tal-ħajja tiegħu. Issa fejn ħa toħloq dak il-bilanċ. Issa li kien tajjeb il-mekkaniżmu u li sewa ħafna għall-paċ industrijali li għadda dajlu fuq 32 sena. U verament ġab stabilità, ġab stabilità għal fatt li ż-żieda hija marbuta mal-inflazzjoni. Meta jien immur ninnegozja ma' posta xogħol, hemmhekk inkun qed nitkellem fuq il-kompetittività u l-effiċjenza. Iż-żieda tal-għol il-ħajja tkun barra. Issa, imma l-impatt fuq il-posta xogħol ħajkun hemm. Kif ħa nagħmlu? Issa jiena l-proposta li ressaqna anke bħala trade unions huwa li nagħtu ċertu stabilità il-proposta li rajt tal-MEA hemm ċertu stabilità. Il-problema li nara fil-proposta li saret mill-MEA huwa li aħna waħda mill-kritika li kellna kienet isma' mela l-għoli tal-ħajja huwa sal-aħħar ta' Settembru.
u tingħata mill-ewwel ta' Jannar, ġiet inti elektart. Issa jekk jiena ħajkun hemm akkumulazzjoni matul is-snin ta' affarijiet li kelli nieħu mbagħad inti jomlok. Ara iktar kemm ħan iġi żvantaġġjat. L-istess l-employer li jekk ikun hemm żidied li jkunu l-impjegat iktar mill-li tajt il-kola, ħajajlek isma' jiena daw isni għandi karus qed nitfaħħomlok hekk, qed inti jomlok għal meta jiġri xi ħaġa u jekk ma jiġrix se jiġri u toħroq tinħoloq din. Li għandu jkun hemm diskussjoni sana u din mhix xi ħaġa li rebħu trade unions u tilfu l-employers jew rebħu l-employers u tilfu trade unions m'għandha xi ħaġa tkun. Ta' stabilità li isma' biex ma ssir ħsara l-ħadd. U naħseb hemmhekk peress li għandna relazzjoni tajbin ma' min iħaddem aħna m'għandix nara l-ebda problema li nindissu tkutu u nitkellmu kif intejpu dak il-mekkaniżmu. Fil-fatt aħna fil-passat ġifieri anke kont ġa segretarji ġenerali kien hemm diskussjonijiet kif x'għandu jieħu consideration jekk għandux tkun inflation based biss, jekk għandux titħol it-tkabbir ekonomiku, jekk għandux ikun hemm mix, jekk għandux ikun hemm elementi oħra. Però mbagħad ma kienx minaħa ta' trade unions li ma kienx sar bil fuq it-tibdil li kellu jsir. Issa għandna niddiskutu naraw kif nimpruvjaw? Dejjem, għax hawnhekk m'hawnx kontestazzjoni. Meta kienet 58 cents, għax jiena kkalkulajta mill-2010 saw. Iż-żieda inkluża dawk is-sentej li kien hemm meta żidna 1 euro extra minħabba l-ftehim li kont sar biex tiżdied il-minimum wage, tiġi xi 288 l-average ta' kullum kien. Meta kienet 58 cents, jien gergirt. U għad tisma' mhux tajjeb il-mekkaniżmu. Imma s-somom u mal-ħuma u għan plaż għan nikwistu, mustax t-meri, nistar ikritika li mux bizzet, u nistax najt isma mu mux tajjeb. Issa li ġejjet jajdu ripit 10 euros, Iva, empat, u jina rrit niproteġi u koll. U għawnek u għad-diffikulta li kollu trade union. Li rrit niproteġi il-kwalita u lejxin tal-ħaddien. U nissalva għardja il-ġob li għandu. U biex toħloq dak il-bilanċ, qed ikun ħafna diffiċli minħabba li għandik inflazzjoni. Ġieri bħala General Workers Union ukoll qed taqblu lill-mekkaniżmu għandu jibqa' kif inhu. U mbagħad isiru ġustament. Għal 2023 bil-forsi issa għalqet is-sena, jiġri issa mhux se jsir ġalija. U fil-fatt għax aħna dejjem nitkellmu dwar il-mekkaniżmu tal-kola, dak kien hemm incomes policy li kien iffirmat mis-sħab soċjali kollha u jinkludi iktar affarijiet. Fil-fatt sa dak kien sar fin-99-98 ħaġa kien sar. Jipprevedi wkoll li kellha aħna meta nagħmlu collective agreement nagħmlu speċi ta' kif ħa tkun fil-futur il-kola biex nagħmlu. U kellna okkażjonijiet fejn aħna konna nitkellmu fuq żieda tal-collective agreement għax inti għandek żewġ affarijiet. Għandek collective agreements li għajlek isma' għandik X amount ta' euros klassi l-kola. U mbagħad għandek collective agreements li għajlek isma' żieda hija X u tinkludi l-kola. Però kellna fascia għamilna żmien nagħmlu fascia li kien hemm konna ngħidu sma anti għandek pereżempju 5 euros żieda fil-ġimgħa. U in consideration li l-kola tkun 2. Jekk il-kola tkun 3, mela antik 6. Ġifri hemmhekk qegħdin naqsmu konna qegħdin naqsmu l-unknown factor għax l-ikbar problema li għandha l-kola hija l-unknown factor li ħadd ma jkunx irid iġorr dik tagħha x'hekk jiena mu ninnegozja u ninnegozja ma x'għad ngħidlu 5 euros u jaf li l-kola ħadd tkun 10 cents jgħidli mhix problema, imma ma jkunx jaf li ġejja 10 cents. Però ma rridux ukoll nagħmlu bħala sħab soċjali knee-jerk reaction minħabba sitwazzjoni l-għandha issa. Ġifieri rridu nkunu iktar maturi li nolew mhux ġast il-faxxa ta' ħaddiem u ta' minna ħaddem biex nagħmlu xi ħaġa li nagħmlu unur li ltaqa' binna li għamlu dal-mekkaniżmu ilu jeżist 32 sena ħadjem, għallu għadu għamlu xaġa li l-futur jgħidu għamlu xaġa tajba. Sir Farrugia, reazzjoniet bħala Malta Employers Association f'dak li għadu kif għallinna s-sur Buġejja u anke s-situazzjoni prezenti jider li ħatibqa' magħna l-ftit żmien ukoll. Jien ħogost, illi f'ċirkostanzi bħal dawn illi wieħed ma jistax jgħidilhom normali, l-employers u l-unions kapaċi jersqu lejn xulxin. U hemm konverġenza kbira. Għaliex? Mela qed naqblu li l-mekkaniżmu m'għandux jintmess. Dik hija bilna l-mekkaniżmu bbażat fuq l-indiġi tal-prezzijiet u bbażat fuq studju li jsir fuq il-mod kif jonqu l-flus in-nies mela dak jagħti r-riżultat li jagħti. Però
qegħdin inħossu il-bżonn mhux li jinbidel il-mekkaniżmu ma li jkun hemm stabilità. U qed naraw kif nistgħu naslu għal ċirkostanza illi anki jekk ħajkun hemm dak tip ta' aġġustament fuq perjodu ta' żmien, jekk il-benz jinħadmu tajjeb, l-aġġustament ikun żiru. Waliri jekk kien hemm snin li kienu plastu u snin li kienu ma jnastu, mela kkanċellaw ix-xulxin u allura hemmhekk ngħidu li għamilna benz li kienu realistiċi u li ma kienx hemm bżonn ta' xi aġġustamenti enormi. Issa jekk ikun hemm dat-tip ta' ftehim, allura ħajbenefika kulħadd. Għaliex għall-businesses ikun iktar faċli jippjanaw. Iktar jgħidu sma, mela okej, il-kola qiegħda hemm, il-prezzijiet ma nafux x'ħajsir minnhom, sentejlu minn kien qed jobsor. Illi ħajkolna dal-livell ta' inflazzjoni wara snin twal fejn l-inflazzjoni qatt ma qabżet laqas 2%. Illum f'Malta hija kważi 7 fl-Unjoni Ewropea għandek pajjiżi li qiegħda 20% immaġina. Allora meta inti għandek ħaġa li awtomatika bħal kola bil-fors illi f'ċirkostanzi bħal daw kulħadd irid poġġu rasna flimkien ma rajdu isma. Naqblu li l-mekkaniżmu tajjeb. Imma nimma nsabħ. Ġiet naqblu li fix-xhur li ġejjin bħala msieħba soċjali ser terġgħu tibdew tiddiskutu dan is-suġġett. Jien naħseb diskussjonijiet dejjem għaddejjin. M'għandniex bħala trade bħala xi okkażjoni m'għandniex problema. Bili li 2023 ma jitmiss xejn. Anzi, għax għaxħana n-komplu n-diskutu, għax anki għaxħana mill-previżjonijiet li għadin namlu, s-sena d-dijela, l-istess. Issa, wahda mill-li dejjem t-semma u emmek li t-toħloq bilanċ li għajdlek iktar muħatat iż-żidiet l-inflazzjoni iktar u bad ħajaddu fuq il-konsumaturi. Imma jien ma jistax ikolli xi ħadd li jaqa' taħt il-livell meta din nitkellmu meta inti għandek il-pagamien imma Malta li daqrib 9,000 fis-sena. U għadna hawnhekk qegħdin nitkellmu lil kol jekk tkun tenjura se din nitkellmu fuq 520 fis-sena, qegħdin nitkellmu kważi perżentaġġ ħoli tal-pagamien, ma ġifieri daw qed tagħmilhom differenza fil-kwalità tal-ħajja tagħhom. Jiena nirringrazzjakom ħafna li kontu magħna għall-programm tal-lum mejja fejn illum tkellimna dwar il-mekkaniżmu tal-kola. Grazzi lill-mistiedna kollha li kellna magħna fl-istudio llum, grazzi lilkom, it-telespettaturi tagħna li segwejtuna programm ieħor mejja ikun magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Sa dakinhar insellmulkom.